Il-logħba perikoluża ta' Jason Azzopardi bil-ġudikatura qed toħroġ iktar fid-deher. Il-każ li qed iqajjem f'isem is-Sindku ta' Rabat Għawdex Samuel Azzopardi biex kawża ma tinstemax quddiem ex-kandidat tal-Partit Laburista se tinstema' quddiem ex-kandidat tal-Partit Nazzjonalista. Kien1.com.mt li tul il-jum ta' tlieta żvela li se tkun l-imħallef Lorraine Xkembri Orland li tisma' din il-kawża. Fl-modi Xkembri Orland kienet kandidat tal-Partit Nazzjonalista u fl-aħħar xhur iddeċidiet ukoll il-kawża tas-siġġiet li ressaq il-Partit Nazzjonalista. Fil-kuruturi tal-qorti issa qed tqum mistoqsija kbira. X'se jagħmel Jason Azzopardi li ma kienx komdu b'ex kandidat tal-Partit Laburista? Kien fil-qorti tal-Maġistrati f'Għawdex l-ewwel li lmenta li l-Maġistrat Joanne Vella Kuxkiri ma kellix tisma' kawża tal-ibel li Samuel Azzopardi fetaħ kontra l-eks Ministru Anton Refalo. Hemm ukoll Azzopardi kien iddikjara li ma jkollux problema bil-Maġistrat Paul Coppini, ex-kandidat tal-Partit Nazzjonalista. Fl-aħħar jiem kien żvelat ukoll kif hemm sentenzi tal-qorti li jġibu fix-xejn u jesponu l-aġir ta' Jason Azzopardi. Sentenzi li fost oħrajn jgħidu kif il-ġudikant ma jażilx hux kawżi jieħu u kif ġudikant ikun ħal ġurament tal-imparzjalità u għalhekk talba biex jinbidel ma kienx ġustifikata.